قبلهم على اليوم. Merba, dan huwa shooter 5 minuti li għaddu malaj mantukom ħafna informazzjoni bħal il-National Geographic ippubblikaw l-isbaħ 10 ritratti ta' sena 2024. Għara xeġmiel. Toqgħod qisu seħasra ġejsi naħsob pardi. L-istess ħaġa prova jagħmel dak mar il-qorti biex jieħu l-isbaħ 10 ritratti li tista' tieħu l-qorti. U weħela miskin, nara kif id-dinja mhux l-istess għal kulħadd. Ħanitkellmu fuq il-Ministru tas-Saħħa Joe Etienne illi qal illi l-kondoms irridu jibdew jitqasmu b'xejn. Tajba, min jaf x'riċerka hemm wara jgħad il-biċċa xogħol. Dan tikun taf kif iddeċidija ra l-programm tagħna. Eħna lejlek u għal kieku jħassru mu missur libsu kondom, kieku mhux qiegħed hawnhekk. U allura ħajja il-biċċa xogħol available għal kulħadd. Era informazzjoni li m'għandniex bżonna. U hekk ħanamlu, ħankunu qed ngħaddulkom ftit informazzjoni li għalkemm ma tkun bżonna ħaltulkom ċort. Forsi din hija informazzjoni li ma tkun bżonna, imma aħna iddeċidejna li xorta ntujilkom. Kulħadd xi darba jew oħra ra l-paletti tat-table tennis jew għall-inqas meta kontu żgħar labtu bihom. Però għaġġitkom il-kurzita għalfejn għandhom żewġ kuluri. Jekk forsi taħsbu li dawn huma biss sbuħija tagħhom, fil-fatt dan mhux minnu. Ir-raġuni għal xi huma żewġ kuluri differenti, wieħed qiegħed hemm mal-offensiva u l-ieħor biex tiddefendi. Għadkom kif sirtu tafu dwar xi ħaġa li forsi ma kellkomx għalfejn tkunu tafu. U x'qed jagħmlu lil-perit Tony Bezzina daw tal-Labor, u ħin kollu jaqbdu miegħu għax qed jgħidu li mhux qed imur għax-xogħol. Is-sana ta' shooter se nqogħdu bidejna fuq saqna. Ma nistgħux. U morna s-sors, morna mas-security illi jkun qiegħed tassa mal-punch clock fejn suppost jippanċa Tony. Diġà ġob tiegħu. Seta. Joqgħod tassa imma dan huwa persuna żvelta ħafna ġifieri żgur ħajkonna l-informazzjoni. Security, come in. Security! X'inhu jiġri? Int kontri qed. Jien? Fimni jista' jkun imma jien xejn ma jaħrab li ta' Żgur, għax għadu kif jaqbeżlek wieħed minn warajk mill-gejt ara. x'qed jagħmel ħażin. Insa isma' forsi taf hemmhekk id-Dipartiment tal-Public Works, please. Skont min qed jistaqsi hu. Aħna ta' shooter. Public Works, how can I help you? Il-perit Tony Bezzina ġieli rajtu għax-xogħol ħin. Jien naf hawnhekk. Iċċekkjalna naqra ħin. Ejwa, rajt hemm ħanġib il-file tal-punching. Għax hawn taf kemm hawn nies jaħdmu hawn. Biela, ġus, zoppardi, xaq, avallone. Bezzina bil-biħu. Ma ħafef naqra xil-programm 5 minuti fih. Tieni ċansa xil-fajl ieħor. All right. Balzan. Bezzina Tony. Ejwa ġieli panċja. Tara basta jajruħ tal-Labor mela. X'jgħidu? Illi ma jiġix għax-xogħol, Jien għat li ġieli panċja, mhux li ġieli għax-xogħol jien. Hekk storja oħra Kif jista' jkun? U għax jiena kull min jaħdem hawn, jien nippanċjalu, jiena full time nippanċja n-nies. Ma jekk mhux sew. U ejwa, mhux mental-gvern. Mela l-gvern tiegħek? Tiegħi le, l-gvern tagħna l-kol, u għalhekk. Jiġifieri hemm ċans li qatt ma daħal għax-xogħol dak importanti. Naf jien għandi naf kemm għandi files hawn ta' nies. Hawn minnhom mietu għadhom jieħdu l-paga. Ejwej, ħan iddeskrivilek da raġel kbir isu xrek fih raġel. Kemm fih? Isu xrek kbir ħafna. Għax biex tgħaddi għall-punch clock qasaw 9 metru taġu jekk kun gof qatt ma ġilgħu ħej. Għal xejn, bla risposta bqajna. ċaġa oħra. Fl-Ingilterra, kuġin u kuġina jista' jkun li mhux se jkunu iktar jistgħu jiżżewġu. Eżatt, għadda kemm tgħaddi proposta jew qed jipprova jgħadduha anzi jgħin ngħidu hekk.
sabiex il-kuġini ma jkunux jistgħu jiżżewġu iktar fl-Ingilterra. Għaliex? Għaliex? Minħabba riski tas-saħħa. Ġifieri tifhimha. Tifhem nismagħhom jgħidu. Issa aħna u Malta qbadniha speċjalment wara Love Island kulħadd jaraw kuġina u kuġina. Jiġifieri di għalina tidħol problema kbira. Ħanna naraw daqsxejn. Tafu ħankellmu? Il-kijon li huwa ir-re tal-kuġini nistgħu. Kijon! Blim qaċċak għadek inti. Ija kuġini. Bart mawx kuġini ma fl-istess ħin li turi ġismek kulu għax kuġini aħna issa ħanġġirat ukoll tal-Puttinu kuġini. Ġifieri għalfejn tkun hemm hekk imqaċċat. Biex nidher kulu kuġini. Ejja ma moħħok hemm ma xtibla xi bronkitu u taf kemm tidher kulu. Isma', mistoqsija ta' malajra l-shooters. Inti taqbel illi kuġin għandu jiżewweġ il-kuġina? Rasas kuġini, kuġin, kulħak kuġinu, anka kuġin n-nisa li naf kolla kuġina, fimt, l-ura li għamda miex, unara vantaġġ jenu koll li t-żewġ il-kuġina, xek t-żewġ il-kuġina t-ġżajri kolla, u familja għada t-stieden, jena mux il-kuġina, li anka t-sija, kolli, ma t-sija kolli, kuġin, t-sija. Għallum naħseb ħjarna l-qowa u jena, xtaħdu bizzejiet.